Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 9, versi minn 1 sa 6. F'dak iż-żmien, Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq, la ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus, u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar, ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx, oħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma' riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandru l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. L-ewwel nett, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Dak li kienu rċevew minn Ġesu iridu jadduh lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi ħlas għalih. Ridu juru bl-attitudni tagħhom li l-ewwel interess tagħhom huwa Alla u mhux il-qlieħ materjali. Ridu jisservu mingħajr skopijiet ħżiena, mimlija bil-karità u l-paċi u bis-sempliċità. Ridu jitfgħu l-attenzjoni tagħhom fuq ix-xandir tas-saltna ta' Alla u mhux jiġu mfixkla b'affarijiet ta' inqas importanza. Ridu jivvjaġġaw ħfief, jieħdu biss dak li kien l-essenzjal u jħallu warahom dak li seta' jiddistrattom biex ikunu jistgħu jikkonċentraw fuq il-ħidma tax-xandir tal-kelma ta' Alla. Kellhom jagħmlu dan ix-xogħol mhux għal dak li setgħu jiksbu minnu, imma għal dak li setgħu jagħtu b'xejn lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi privileġġi speċjali jew xi forma ta' ħlas. Il-faqar tal-ispirtu jeħlisna mill-kilba u l-preokkupazzjoni fuq dak li għandu jkollna u joħloq fina spazju għal providenza ta' Il-mulej jrid li d-dixxipli tiegħu ikunu dipendenti fuqu u mhux fuqhom infushom. It-tieni, Ġesu qal: il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Hawn naraw verità doppja. Il-ħaddiem ta' m'għandux ikun ippreokkupat fuq l-affarijiet materjali, imma il-poplu ta' m'għandu qatt jonqos milli fid-dover tiegħu jagħti lil ħaddiem ta' Alla dak li għandu bżonn biex jgħix. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju u tissapportja bir-riżorsi materjali tiegħek. Ġesu jtemm l-istruzzjonijiet tiegħu bit-twissija: jekk in-nies tirrifjuta l-istedina ta' Alla, ikunu jġibu il-kundanna fuqhom infushom. Meta Alla jagħtina l-kelma tiegħu, din hemm magħha responsabbiltajiet kbar li nwieġbu għaliha. L-indifferenza m'għandix posta hawn. Bil-mod kif inwieġbu għall-kelma, jew aħna favur jew kontra Alla. Alla jagħtina l-kelma tiegħu ħalli aħna jkollna l-ħajja fih u jrid jaħdem fina u permezz tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jaqsam il-kelma tiegħu magħna u jibgħatna biex inxandruha b'konvinzjoni u b'sempliċità lill-oħrajn. Int tagħti xhieda tal-verità u l-ferħ tal-Vanġelu bil-kliem u bl-eżempju tiegħek quddiem dawk ta' madwarek. Mulej, għamel li l-ferħ u l-verità tal-Vanġelu jittrasforma lil ħajti ħalli jien nagħti xhieda tiegħek ma' dawk ta' madwari.
Għatini ninxandar il-verità u d-dawl tiegħek kull fejn immur. Amen.